Ikompli joħroċ fid-der kemm il-gvern ta' Robert Abela ma jafx kif se jindirizza il-problema kbira tal-iskart ħlief għal soluzzjoni waħda dik li nifriżaw il-borza tal-iskart organiku. Proposta li ħolqod barax ta' kritika mill-pubbliku ġenerali e kif bosta ma qablux ma' dan il-pjan tal-gvern Laburista. Issa il-Ministru responsabbli mill-iskart Mirjam Dalni spiċċat tammetti li huwa minnu li l-problema tal-iskart teżisti f'numru tal-lokalitajiet, iżda ma ebda soluzzjoni għal din il-kriżi nazzjonali. Pero numru tal lokalitajiet fejn problema kbira ta' skart. U l-gvern donnu muxa għat jgħat La assolutament mu biex il-kas, għanzi, eddin, unid u kif eqt il-bira ħanke l-kollega tijak, għanna iċus fċertu lokalitajiet li jiridu jiġu indirizzati. U tinjum jom konsekuttiv il-ministru baqet għaddeja bil-retorika taħħam li l-gvern għet politika ta' separazzjoni tal l-skart minna l-ma li ma sejkunu il-gajdlan si wijħet għandu jimximaxhu meta me ta' l iskart organiku. Parir għal min għandu din problema li il-li fissajf jistajkolok dejjem. L-iskart organiku l-borza meta tintela tista' tpoġġi l-friża u mbagħad toħroġ għanti meta tiġi ġabra u hemmhekk il-problema ta' solvejta u li ilna ma ilna l-ebda problema. L-iskart tkun separat, Maltin qed tisseparaw ħafna minnhom l-iskart, ġvin ti taqbel ikun friżat. Fatt il-bieraħ li l-maġġoranza tal-Maltin qegħdin jaħdmu f'din id-direzzjoni rridu naċċertaw ruħna li kulħadd ikun qed jiġbed l-istess ħaġa. Ġifi l-gvern qisu ħajja twad il-proposta li jkun friżat l-iskart, jekk qed nipofu nifhem, tista' tgħidna nistanza sa kmusuqsija. Il-politika tal-gvern jaċara l-sir il-separazzjoni. Ma l-għor, t zidajdena kif ħajkun għetjim xidiet għal-frizzar tal-skart, kif ħajkun il-guidelines għaddejin. Intant l-istess ministru spiċat tiftaħar li l-gvern ziet il-ġranet ta' meta jinġabar l-skart organiku. Għal-kem dan mu minnu, e kif l-skart organiku il-wazmin twil jinġabar t darbit fil ġema